Minkejja disappunt tal-poplu dwar ir-riforma fit-trasport pubbliku meta kien qed jieħu sehem fid-dibattitu fuq ix-xandir tal-Istat, il-Prim Ministru Lorenz Gonzi faħħar il-karozzi tal-linja tal-Arriva. Fisserhom bħala komdi, aċċessibbli għal persuni b'diżabilità u ambjentalment tajbin. Nippreferi dal-karozzi tal-linja li huma aċċessibbli għal persuni b'diżabilità, li huma ċertifikati Euro 5, li l-emissjonijiet tagħhom huma fost l-aħjar fid-dinja, ġifieri baxxi ħafna, li huma komdi ħafna iżjed mill-karozzi tal-linja li kellna dari. Iżda r-realtà l-passiġġiera u x-xufiera hija kollox differenti. Filmati li għandu fideh One News juru waħda mill-karozzi tal-linja tal-Arriva bir-rampa l persuni b'diżabilità ma taħdimx. Evidenti wkoll il-karozza tal-linja mhijiex daqstant aċċessibbli minħabba l-istaffa għolja, b'mod partikolari meta ma jkunx hemm bankina. Mingħajr ma semma l-inċidenti li seħħ bib il-bombi ftit tal-jimilu, Lorenz Gonzi qal li f'pajjiżna m'għadniex naraw inċidenti serji li konna naraw fil-passat bil-karozzi tal-linja. Illum m'għandniex dak il-karozzi tal-linja, għandna flotta ġdida f'Jamanta. Fost nuqqasijiet oħra li jidhru fil-filmati li għandu fideh One News, hemm sadid fuq ir-railings għall passiġġiera u ħsara fil-fuel gauge u l-indikaturi l-oħra fuq id-dashboard. Xufiera li tkellmu ma' One News qalulna kif minkejja mhuwiex tort tagħhom li maħsara fil-gauges tal-fuel, il-kumpanija Arriva qed tagħżel li timmulthom jekk il-karozza tal-linja tieqaf mingħajr diesel.